It-tieni edizzjoni tal-Malta Animal Owners Awards li se ssir fl-4 ta' Ottubru se servi bħala opportunità biex jiġu ċċelebrati l-annimali kif ukoll biex jiġu rikonoxxuti dawk in-nies li ta' kuljum jiddedikaw ħajjithom għall-ħarsien tagħhom. Lan ta' dawn il-premjijiet huwa li sa biex jiġu rikonoxxuti u esposti n-nies straordinarji li jagħmlu minn kollox u saħansitra jmorru oltre sabiex jgħinu lill-annimali. Din l-attività qed tiġi organizzata mill-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali u mis-Segretarjat Parlamentari għas-Sajt l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali b'kollaborazzjoni mal-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali. Il-pubbliku huwa mistiedem jissottomett in-nominazzjonijiet bejn il-25 ta' Wissu u 8 ta' Settembru fuq is-sit elettroniku tal-Ministeru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali. In-nominazzjonijiet huma maqsuma f'20 kategorija, 10 minnhom iddedikati lin-nies u 10 oħra lill-annimali. L-10 kategoriji tal-annimali huwa dawk tal-annimali bl-uniformi, tal-annimal domestiku adottat tas-sena, tal-annimal domestiku tas-sena tal-aktar annimal intelligenti, tal-kelb ta' assistenza, tal-annimal tal-irzizet, tal-aktar annimal umoristiku, tal-annimal f-santwarju lill-aktar li għandu bżonn familja, tal-aktar annimal domestiku kuraġġuż u tal-asfur favorit. L-10 kategoriji tan-nies huma dawk tal-aħjar veterinarju, tal-aħjar bidwi, tal-aħjar organizzazzjoni volontarja, tal-aħjar persuna bl-uniformi, tal-aħjar ġurnalist, tal-aħjar edukatur, tal-aħjar kunsill lokali, tal-aħjar stabbiliment li jilqa l-annimali, tal-aħjar żagħżugħ li jħobb l-annimali u tal-aħjar volunteer. Il-Kummissarju għall-Ħarsien tal-Annimali Alison Bazzina spiegat li din l-attività se tirrikjedi ftit li xejn riżorsi, iżda l-enfasi tagħha se jkun fuq ir-rikonoxximent tal-imħabba lejn l-annimali. Inkomplu insaħħu kemm hu importanti li noħdu ħsieb l-annimali li nirrikonoxxu x-xogħol li jsir ma' dawn l-annimali, speċjalment mill-volontiera li jaħdmu lejlu nar ma' annimali li mhumiex tagħhom imma li huma fil-bżonn. Il-Ministru Anton Refola nnota li l-edizzjoni tas-sena l-oħra kienet ta' suċċess u li permezz tagħha il-Gvern spona il-ħidma ta' bosta volontira. Fakkar ukoll fl-imħabba li l-annimali domestiċi jagħtu lill-bniedem. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said. Iżżid ħajr lil dawk li dawn il-premjijiet huma mmirati għalhom. Dawk kollha li jagħmlu xogħol siwi b'dedikazzjoni kbira li jinkludu l-volontira, il-veterinari, il-bdiewa u r-raħħala fost oħrajn.